Il-qasam tas-saħħa huwa maħkum minn kriżi ta' tmexxija jgħid Joseph Muscat b'riforma f'dan il-qasam li ġabet problemi interni għall-gvern fil-grupp parlamentari tiegħu. Id-deputat Jean-Pierre Farrugia diġà ddikjara l se jivvota kontra r-riforma waqt li deputati oħra ewrew riservi. Huwa ċara u tonda li din il-proposta m'għandix maġġoranza parlamentari. Jekk jiġib din il-proposta kif inhi, il-Parlament fil-maġġoranza tiegħu u mhux maġġoranza ta' wieħed. Mhux maġġoranza ta' wieħed. Għax mhumiex biss dawk li jitkellmu illi ma jaqblux, hemm nies oħra li s'issa għadhom ma tkellmux u ma jaqblux. Il-Parlament fil-maġġoranza tiegħu din il-proposta de facto diġà irrabixxiha, diġà warraba. Id-deputati tiegħu stess mhux qed jemmnu li s-saħħa se tibqa' b'xejn bħalma kienu jgħid Gonzi qabel l-elezzjoni għal Muscat. Bir-riforma ċerti servizzi li sal-lum jingħataw b'xejn mill-isptar mhux se jibqgħu jingħataw għalkemm il-gvern jiġħad li se jdaħħal ħlasijiet fis-saħħa u jidħol f'ħafna dettalji qabel ma jiddiskuti l-prinċipju. Jien ngħid hija huwa relevanti li tiddiskuti d-dettalji jekk ma taqbilx fuq il-prinċipju. Aħna jekk ridna niddiskutu miegħek biddel il-prinċipju għax aħna ma ħaniddiskutu ma' ħadd li jrid jdaħħal il-ħlasijiet fis-servizzi tas-saħħa. Min fuq jikkritika l-oppożizzjoni għax trid li s-saħħa tibqa' b'xejn. Ma jistax jifhem il-pożizzjoni tal-Partit Laburista ħseb wara kemm jista' jifhem il-problemi li hemm fis-settur tas-saħħa dan huwa. Il-Ministru tas-Saħħa jgħid li dwar ir-riforma trid jikkonsulta iżda l-konsultazzjoni qajla tfisser xi ħaġa għal dan il-gvern li l-kelma tiegħu diffiċli tittieħed bis-serjetà, speċjalment meta jitkellem fuq affarijiet bħalma huwa id-deficit. Deficit record. Deficit record. Għax ġabna tajjeb dal-gvern teatru bla saqaf u kaxxa bla qiegħ. Dan il-mod.